Maħniex qed nagħmlu lobbying biex niftħu akkosta kollox u ta' soddisfazzjon li naraw sidin responsabbli li mhux qed jaġixxu ta' cowboys u li se jieħdu l-ħin tagħhom biex jiżguraw li jiprovdu s-servizz b'mod sigur. Kliem il-perit David Schwireb, president tal-Kamra tal-Kummerċ u l-Intrapriża, kif il-Kamra preżentat numru ta' proposti biex ikun faċilitat l-irkupru ekonomiku, kif ukoll biex l-ekonomija ta' pajjiżna tkun kompetittiva f'din ir-realtà ġdida. U għamilha ċara li l-proposti qegħdin isiru fl-isfond il-miżur li qed jittaffew skont modelli xjentifiċi. Kien għalhekk li l-Kamra tal-Kummerċ talbet lill-Prim Ministru sabiex ikollha aċċess għall-modelli matematiċi li qed jiggwidaw id-deċiżjonijiet ta' meta u kif qed ikunu merħija ċertu miżuri. Waqt konferenza virtwali l-President tal-Kamra tal-Kummerċ flimkien mal-Head of Policy Andre Fenek ippreżentaw 39 proposta taħt 6 oqsma ewlenin. Il-proposti jinkludu miżuri sabiex tgħin il-likwidità fl-immedjat fosthom it-tnaqqis fir-rata ta' VAT, l-sikli ikun kopert mis-sigurtà soċjali mill-ewwel jum. Sospensjoni tat-taxxa ta' 15% fuq id-dħul mill-kirjiet u li t-taxxa fuq il-kumpaniji tkun b'sistema ta' tax bands pat-taxxa ta' dħul fuq l-individwi minn flok rata fissa ta' 35%. Il-Kamra tal-Kummerċ tisħaq ukoll fuq pjan sabiex l-iskejjel u child care centers jerġgħu jiftħu b'mod sigur hekk kif ħafna ħaddiema ma jistgħux jirritornaw għax-xogħol bulidhom id-dar. Għal dak li għandu x'jaqsam ma' miżuri fit-tul u miżuri biex Malta tkun aktar kompetittiva, il-Kamra tal-Kummerċ qed tisħaq biex ikun hemm enfasi akbar fuq it-teknoloġija, fosthom l-government u t-teleworking li f'ħafna każi jista' jibqa' fuq bażi permanenti. Il-Kamra tal-Kummerċ tisħaq ukoll li issa hu l-waqt li tingħata spinta lir-riċerka u l-innovazzjoni. Il-budget għall-Fond Nazzjonali għar-Riċerka u l-Innovazzjoni għandu jikber ħafna aktar mill-miljun euro u nofs allokati fl-aħħar budget. Il-proposti kienu mfassla minn Think Tank Intern bil-kontribut ta' aktar minn 100 persuna prominenti fil-qasam ta' l-intrapriża.